Daphne Caruana Galizia kixfet is-sors li minnu kwota l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil biex ħoloq l-aħħar gidba tiegħu. Din id-darba kontra Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Daphne Caruana Galizia kitbet li Simon Busuttil qed jikkwota minn rapport tal-Financial Intelligence Analysis Unit. U faċċjat bid-dikjerazzjoni ta' Caruana Galizia, Simon Busuttil ma ċaħadx. Għalkemm għal darb'oħra ħeba is-suppost provi illi għandu. Mill-bieraħ Daphne Caruana Galizia kitbet illi inti kwotajt ir-rapport tal-FIU waqt il-press conference tiegħek tikkonferma. Ara l-provi illi għandi jiena ma nagħtihomx lis-Super One. Simon Busuttil kienet jikkummenta quddiem il-qorti l-għada li jagħmel konferenza tal-aħbarijiet illi matula qal li għandu informazzjoni ġdida u prova jimplika lil Schembri f'korruzzjoni. Għalkemm kienet immedjata ċaħda ta' Schembri illi hu qatt ma ħaxi flus brabta mal-programm ta' ċittadinanza b'investiment u qal illi se jmexxi b'kawża ta' libel. Saħansitra żvela li ħlas li Brian Tonna ta' Nexia BT għamel li Schembri kien fuq self li sar fl-2012 qabel il-Partit Laburista kien fil-gvern jew kien jeżisti il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Ħlas fuq self li bħalu sar lill-medja tal-Partit Nazzjonalista u Allied Newspapers. U fil-waqt li quddiem il-qorti kompla jitkellem fuq it-trasparenza, Simon Busuttil ma kienx komdu jitkellem dwar dak li jirrigwardja lilu. Fosthom dak żvelat mill-Partit Laburista dwar kif għandu kumpaniji illi nħolqu biex jieħdu l-kuntratti tal-gvern. Anke jekk dawn huma dokumentati jiswed fuq l-abjad fis-sit tal-MFSA qal illi ħadd ma jemmen l-kelliema tal-Partit Laburista. Għal-mistoqsija minna ħadd jgħid dalodu saru diversi allegazzjonijiet u diversi akkużi fuqek illi inti politiku fals, giddib u ipokrita. Biex forsi xejjen daw l-allegazzjonijiet, se tkun qed tippubblika l-invoices tad-DB u se tkun qed tippubblika forsi dokumenti neċessarji li għandek dwar il-kumpanija privata tiegħek? Inti temmen dak li qalu fuq id-dalodu? Qatt ma rajt provi minna ħadd tiegħek la fuq l-invoices tad-DB u issa ma nafx tagħmel dwar il-kumpanija privata. Ma ħawwiġbek ara. Ħadd ma jemmen dak li qal Edward Zammit Lewis u Deborah Schembri dalodu. Iżda Busuttil irid lil kulħadd jemmnu mingħajr ma jippubblika xejn. Fost oħrajn qed jibqa' jirrifjuta li jippubblika l-invoices tad-DB bħala parti mill-iskema Pagi PN. Lanqas id-dokumenti fuq il-kumpanija tiegħu ma jrid jippubblika. Se tippubblikhom l-invoices tad-DB, dokumenti dwar kumpanija privata tiegħek? Issa mhux għadaw illum, mhux hawn. Thank you. Kemm int raġel mill-aħjar.